Il-Kummissarju għall-Films Johan Grech ċaħad kategorikament li l-Kummissjoni tal-Films imbuttat kumpaniji li jaħdmu fl-industrija ma' produtturi internazzjonali li jażlu lil Malta għal ġbit tal-produzzjonijiet tagħhom. Fis-stqarrija l-Kummissarju tal-Films ċaħad dak allegat mill-Assoċjazzjoni tal-Producers Malta u saħaq li bl-ebda mod mal-Kummissjoni tindaħal fl-għażla ta' min jingaġġaw il-producers internazzjonali. Is-Sur Grech qal li l-producers jaħdmu ma' dawk li jażlu huma. Qal li l-Kummissjoni tiddiskuti l-kumpaniji lokali meta l-producers jistaqsu dwar dawk disponibbli jew dawk li jistgħu joffru s-servizzi li jkunu qed jitolbu. Qal li bil-programm Opportunity for All inħolqot industrija għal ħafna u mhux għal ftit. Qal li l-programm mhux biss jagħti opportunità lil dak li jagħti s-servizz, iżda jagħti ċans lil kull min involut fl-industrija. Is-Sur Grech qal li llum hemm irreġistrati 363 kumpanija u 700 individwu. Saħaq li l-Kummissjoni trid suq ħieles u li jelimina l-monopolju tal-ftit. Il-Kummissjoni saħqet li d-deċiżjoni li tneħħi d-direttorju li kien jintuża qabel ittieħdet fid-dawl tal-implementazzjoni tar-regoli Ewropew tal-GDPR. Il-Kummissjoni qalet li mill-2018 aktar minn 16 kumpanija lokali ħadmu fuq aktar minn 35 produzzjoni. Saħqet li l-maġġoranza ta' dawk li jagħtu servizz ħadmu fuq dawn il-proġetti differenti. Il-Kummissarju Grech ċaħat ukoll stqarrijiet f'sezzjoni tal-medja li juża l-pożizzjoni tiegħu biex jagħmel xi qilih illeġtu u qal li se jkompli bil-ħidma biex din is-sena l-industrija tal-films tkompli bis-suċċess tas-sena li għaddiet li ħalliet 40 miljun fl-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.